Nsemmilkom u nilqakom għall-programm tal-lum l-MP Wint. Din il-ġimgħa, il-ħidma fil-Parlament Ewropew kienet dedikata lejn kooperazzjoni ekonomika bejn il-Parlament Ewropew u l-Parlamenti Nazzjonali fil-kuntest tas-Semestru Ewropew. X'inhu huwa das-Semestru Ewropew? U dwar dan li fil-programm tal-lum se nitkellmu mal-Ewroparlamentari Laburista l-Professur Edward Cicluna li jinsab fil-Parlament Ewropew. Nsellim lek profs. Is-Semestru Ewropew. Eżattament x'ifisser, fi x'ikkonsisti? Nsellim lek Paul u nsellim it-telespettaturi tal-programm tagħna. Semestru ekonomiku hija kelma forsi stramba, imma tirreferi għal semester, ġifieri għal perjodu ta' xhur li jkun hemm fil-kalendarju ta' università jew f'dal-każ tal-Unjoni Ewropea. Li qed jirrigwardja il-proċess budgetarju, il-proċess fiskali ta' kull pajjiż. Bħal ma nafu aħna għandna kellna l-kalendarju tagħna, kull pajjiż għandu l-kalendarju tiegħu illi kien jiġi preżentat il-budget bi preparazzjoni tal-pre-budget document fis-sajf, jasal għal Settembru, Ottubru, Novembru u jiġi preżentat dik il-premura bħal ma nafu kull sena fil-Parlament Nazzjonali. Però bħala membru taż-żona euro dan tbiddel. Kull pajjiż, kull gvern huwa issa rikjest illi f'April ta' dik is-sena stess, ġifieri, irid jippreżenta l-qafas budgetarju tiegħu. Irid jgħid x'inhu huma l-problemi, kif se jolħoqhom, kif se jolħoq il-miri fiskali tiegħu, kif se jbaxx id-deficit, kif se jżomm id-dejn milli jikber. Da wara jkun stenna dak li jgħidulu l-growth survey, ġifieri isir survey tal-Unjoni Ewropea biex jaraw x'inhu huma l-issues l-iktar importanti għall-Ewropa għal dak iż-żmien. Mbagħad il-gvern jippreżenta żewġ dokumenti, l-Growth and Stability Program kif ukoll il-Convergence Program. Żewġ dokumenti iddettaljati illi jaraw settur b'settur ukoll il-qafas makroekonomiku kif se jkun affettwat mill-budget u kif se jirrispondi il-gvern għal dan. Mbagħad s'intendi il-budget innifsu isir u hawnhekk il-Kummissjoni Ewropea tirrispondi biex tara jekk dan il-budget fil-fatt żamm fis-seħħ dak li wieqgħet il-gvern iktar kmieni. Dik is-sena jew hekk le. Jekk le s'intendu mbagħad jista' jiġi mitluk jirrevedih. Allura għalfejn huwa daqstant importanti li jkun hemm kooperazzjoni bejn il-Parlament Ewropew u l-Parlament Nazzjonali? Għal raġunijiet ovvji il-budget kien f'idejn il-Parlament Nazzjonali ta' kull pajjiż. Hija parti mis-sovranità tiegħu illi il-budget u jiddeċiedi u jiġi approvat sew x'għandu jiġbor u sew x'għandu jonfoq. Issa meta bħala membru taż-żona euro qed jintalab illi di parti mis-sovranità jgħaddiha lill-Kummissjoni biex jitindaħallu fuq il-qafas illi tiċċekkja jekk hux qiegħed jilħaq dawk it-targets ta' deficit jew dejn. U anka ir-regola ta' kemm tiżdied l-ispiża wkoll hemm regola ftit ikkumplikata biex noqgħod nispjega hawnhekk, però qiegħda hemmhekk. S'intendi il-pajjiż, il-Parlament Nazzjonali u l-Parlament Ewropew iridu jikkoperaw flimkien. Pereżempju din il-ġimgħa kien hemm laqgħa fejn sew il-Parlament Ewropew iltaqa' ma' membri parlamentari nazzjonali biex flimkien ikunu jistgħu iħarsu lejn din is-sistema. Fl-aħħar mill-aħħar, dawk ir-rapporti li ngħataw mill-gvern hemm bżonn li jkun hemm iktar skrutinju mis-soċjetà ċivili u mill-poplu Malti fil-Parlament Ewropew. Ma jistax il-gvern jaqbad u jgħaddihom lill-Kummissjoni mingħajr lanqas biss ikunu rawhom u forsi f'ċertu pajjiżi anke japprovawhom qabel ma jingħataw lill-Kummissjoni dak li qed ngħid dawk iż-żewġ dokumenti. Jiġifieri l-iskrutinju u l-kooperazzjoni bejn il-parlamenti nazzjonali biex ikun hemm veru responsabilità demokratika kif imiss. Għal dan is-Semestru Ewropew, x'inhu huma l-issues ekonomiċi li se jiġu diskussi fil-Parlament Ewropew? L-andament ekonomiku qiegħed jitbiddel, l-ambjent ekonomiku jitbiddel, erba' snin ilu konna fi kriżi, issa qegħdin ħerġin minnha, allura l-issues u s-suġġetti jkunu skont il-moment. Għal din is-sena skont is-survey
tal-Unjoni Ewropea, tal-tkabbir ekonomiku biex najdu l-għek, ħarġu dawn il-ħames issues. Fl-ewwel net qed nitkellmu dwar għad hemm il-bżonn ta' konsolidazzjoni fiskali. Ġifieri, l-gverni għad ma jistgħux jitilqu minn taħt għajnejhom l-ispiża tagħhom u dħul tagħhom biex id-deficit jibqa' jinżel u d-djun ma jikbrux. La dik hija l-ewwel u baqgħet valida llum. It-tieni hemm bżonn illi s-self. Nafu aħna l-kriżi kienet bankarja, is-self irid hemm bżonn jiġi rrestawrat, jiġifieri jkompli jiġġedded u jkompli jinqasam u jaffettwa l-industriji u djar il-familji li jisselfu minnhom. Nafu li din hija taħt il-kompitu tal-Bank Ċentrali Ewropew ukoll taħt dak li jgħidulu fuq ir-riski tal-unjoni finanzjarji. Li qiegħed jimmonitorja dan il-bank. Mela f'dan is-sens hemm bżonn li niżguraw illi ma jkunx hemm il-likwidità nieqsa fil-attività ekonomika fil-pajjiżi Ewropej. Fit-tielet nett imbagħad hemm it-tkabbir. Mingħajr tkabbir u kompetitività fid-dinja l-Unjoni Ewropea jkollha l-problemi speċjalment meta tikkompeti mal-Amerika u Ċina. Mbagħad għandek ukoll xi ħaġa li qiegħda tinkwieta l-gvernijat kollha li hija l-qatt li dal-pajjiżi avvanzati qiegħed itella rasu u qiegħed jirriżulta f'qatt kbir speċjalment fost iż-żgħażagħ u fl-aħħar nett għandna l-amministrazzjoni pubblika. Dija xi ħaġa ġdida li jekk aħna rridu nirriformaw l-operat tal-gvern hemm bżonn li l-amministrat tiegħu ikun ukoll irriformat u jgħin fl-effiċjenza biex jaqdi l-ħtiġijiet tan-nies tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Nieqaf hawnhekk, Paul, u nsellem lilek u lil kulħadd. U permezz ta' dan il-programm sinna nafu iżjed dwar x'iridu nfissru meta ngħidu s-Semestru Ewropew. U b'dak l-intervent li kellna mill-Professur Edward Ċigruna mill-Parlament Ewropew, niġu fit-tmiem tal-programm tagħna llum. Let me be you went. Instead in combish, taraw program you have, then essentially, pallon pentium.